Propju fil-ġurnata li d-dinja tiċċelebra l-Jum Internazzjonali tal-Familja, Caritas Malta ħabbret għajnuna għal-familji u persuni li minħabba l-pandemija sabu ruħhom f'diffikultà finanzjarja. Il-proġett Kaxxi ta' Solidarjetà se jassigura li dawn il-familji jkollhom il-bżonnijiet bażiċi għall-għejxien. Il-Caritas Malta qalet li f'dan iż-żmien ta' pandemija għenet anzjani u familji oħra li kien f'dawn il-kaxxi huwa stmat li jservi għal madwar 14 il-ġurnata. Dawn il-kaxxi jinkludu ikel nutrittiv u prodotti għall-iġiene. Entniegat id-direttur ta' Caritas Malta esprima l-apprezzament għal ġenerożità tal-poplu Malti u appella biex min m'għandux jgħix ma' min għandu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.